Biljun euro oħra mill-Unjoni Ewropea lejn il-bżonnijiet tar-Refugjati fosthom permezz tal-Kummissarju Għoli tan-Nazzjonijiet Magħquda għar-Refugjati u l-programm dinji tal-Ikel. Din waħda mill-konklużjonijiet ewlenin li ntlaħaq qbil dwarha fis-summit tal-kapijiet ta' stat jew gvern Ewropej fi Brussell nhar l-erbgħa filgħaxija. Summit li dam madwar 7 sigħat. Issa huwa ċar li l-problema tal-migrazzjoni mhijiex problema ta' ftit pajjiżi biss imma tal-Ewropa kollha. Il-laqgħa msejħa mill-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk kienet proprju bilan li l-pajjiżi Ewropej jaħdmu jitfit sabiex tinsab soluzzjoni għal din il-problema. Il-Mexxejja Ewropej qablu wkoll li sal-aħħar ta' Novembru jkunu sodisfatti d-domandi ta' pajjiżi mal-fruntiera għall-assistenza biex ikunu assigurati l-identifikazzjoni, reġistrazzjoni u teħid ta' marki ta' swaba tal-immigranti, fl-istess waqt li jkunu żgurati sistemi ta' rilokazzjoni u ritorn. Il-Mexxejja qablu wkoll li tingħata assistenza anke finanzjarja lil-Libanu, il-Ġordan, it-Turkija u pajjiżi oħra li qed iħabbtu wiċċhom mal-kriżi tar-Refuġjati Sirjani. Barra minn hekk saret enfasi fuq l-ħtieġa li tissaħħaħ ir-relazzjoni u l-kooperazzjoni mat-Turkija dan anke permezz ta' laqgħa mal-President Tork fil-5 ta' Ottubru li ġej. Flimkien ma' dan se tiżdied l-għajnuna lil pajjiżi tal-Balkani tal-Punent biex jamministraw l-influss ta' immigranti. Ta' interess partikolari għal pajjiżna hija żieda għal Fond Fiduċjarju ta' Emerġenza għall-istabilità u biex ikun indirizzat is-sors tal-immigrazzjoni regolari fl-Afrika. Dan flimkien ma' assigurazzjoni biex Valletta Summit jikseb l-aqwa progress. Intlaħaq ukoll qbil li jissaħħu l-kontrolli fil-frontieri inkluż permezz ta' iktar riżorsi lil Frontex, EASO u l-Europol, kif ukoll permezz ta' iktar riżorsi umani u ekwipaġġament mill-Istati membri. Il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk tenna li l-miżuri li fuqhom intlaħaq qbil huma pass fid-direzzjoni tajba. The measures we have agreed today will not end the crisis, but they are all necessary steps in the right direction. We expect much work will already be done before we meet again at the October European Council. Tonight we have a common understanding that we cannot continue like we did before.